Il-mistoqsija wara ġurnata xogħol tkun jekk jien aħjar ma niċċaqlaqxux, jekk ġismi qed jurini li għandi bżonn nistrieħ, mhux aħjar noqgħod fuq is-sofan jew fis-sodda nara t-television mela mmur niċċaqlaq. Qabel xejn u fil-fatt fl-slide li jmiss dak li ħanaraw hemm tipi differenti ta' ejja. Mela, jekk inti tipprattika dik li bl-Ingliż jgħidula listen to your body, jiġifieri ara tassew ġismek x'inhuwa jgħidlek, inti ħad tkun qed tinduna jekk isma' għandix tip ta' ejja għax forsi ma niflaħx. Jekk għandix xi ejja illi forsi għal-mod tal-kelma. Jekk hi xi ejja illi forsi tant li xogħol tant tagħmel affarijiet ta' exercise tant kien hemm movimenti illi forsi fiżikament jiena għajjin, tajjeb, jew inkella jekk xejja mentali. Speċjalment għall-ejja mentali bla dubju ta' xejn illi l-exercise huwa bżonn już. U ħanimxu daqsxejn għall-slide li jmiss. Mela, dik kollha. Saqsilek innifsek, isma' jiena qajjin fiżikament, għandi ġismi qisu għadda fuq xi romblu, hemm min jgħidli jew għandi bżonn imbattal dak l-istress. U ħafna nies fil-fatt isibu li jekk wara x-xogħol, pereżempju, jibqgħu sejrin jagħmlu l-exercise, wara l-exercise, fanni li jenaf, joħorġu ħafna iktar enerġetiċi u pożittivi milli kif kienu daħlu. Hemm min jgħidli aħjar minn raqda, għax żfugajt, striħajt, tkellimt, forsi tħaqt, qed inħossni ħaj u dawk it-tip ta' affarijiet. Ħanimx daqsxejn għall-slide li jmiss. Kieku kelli nistaqsik illi inti meta ħadd tmur hemmhekk tagħmel dak l-exercise, tkun f'ambjent ta' grupp. Tkun f'ambjent ta' nies illi forsi bħalek ukoll kellhom ġurnata xogħol. U wkoll tkun f'ambjent ta' nies illi bħalek għandhom ix-xaħam xi tilfu u xi ttonjaw. Ma taħsibx li anka mentalment ħatħossok aħjar għax sibt minnu bħalek, sibt min jifmek u sibt min ħajjejnek, allura dak ħanaħeġġek illum. Illi inti tmurx tagħmel l-exercise waħdek, għax bla ma trid anka biex tmur hemmhekk, ħatħoss aktar diffiċli u tgħid xi dwejja ħammur waħdi ma nara l-ħadd ma nitkellem ma' ħadd. Issa naf li minnkom tgħiduli kellu bżonn jien noqgħod naqra mental kwiet, nifhimkom. Però għall-exercise studji sabu ċar li iktar tkun f'ambjent ta' grupp, iktar hemm dik il-hype, iktar ħajkollok enerġija, aktar ħadbattal l-istress, iktar ħatħossok tajba. Mela, laqgħet insemmu da suġġett ukoll, ħanatikom il-parir tiegħi illi nħobb ngħidu ħafna. L-aħjar biex ma tkunx anka għajjien huwa li tagħmel l-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu. Għax inti qisek litteralment iċċarġajt il-mobile tiegħek filgħodu, preparajtu għal ġurnata sħiħa li ġejja. Mhux aħjar iċċarġajtu minn qabel biex kollok ġurnata tgħid tal-rieħ il-bettri tajba biżżejjed. Milli toqgħod dejjem dik il-biża li ħataqalek il-bettri u ġri ħammur id-dar biex niċċarġja, eċetera. Mela għamel l-exercise tiegħek l-ewwel ħaġa filgħodu, ħalli inti teħilsu. Però teħilsu b'tali mod illi għenek għall-bqija tal-ġurnata. Għax nafu kemm l-exercise ħajjejnek immensament. Ħatolbok tagħmel share, like u love ta' dan il-video jekk tallim xi ħaġa u jekk nistgħu ngħinuk b'xi mod jew ieħor kellimna u kif nistgħu ngħinuk. Narakom.